Kiev, il-ħamis 24 ta' frar 2022. L-ewwel splużjonijiet. Mas-sebħ, l-ewwel trakkijiet Russi jaqsmu l-fruntiera. L-ewwel mejtin. Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. В связи с этим, в соответствии со статьей 51 части 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Російської Федерації. Ми вже видаємо зброю і будемо видавати для захисту нашої землі всім бажаючим, всім спроможним захищати наш суверенітет. Від кожного громадянина України залежить майбутнє нашого українського народу. The Russian military has begun a brutal assault on the people of Ukraine. Without provocation, without justification, without necessity, this is a premeditated attack. Il-missili Russi bdew niżlin fuq bliet Ukreni. Fil-Vant, separatisti Russi mill-hekk imsejħa Repubblika Popolari ta' Donetsk deru jitħalltu ma' soldati Russi. Fi Kiev, attakk mill-ajru eret it-torri tal-komunikazzjoni. Fil-biċ tal-Ukrajna qawwiet Russi ħadu kontroll tal-impjant nukleari ta' Zaporizhzhia, il-kumpless deriħu n-nar. Millum għal-għada tfal u nisa, familji sħaħ, saru refuġjati. Bdew jaħarbu lejn il-punent biex jitlu f'pajjiżi ġirien. Miljuni ħarbu mill-Ukrajna lejn il-Polonja, ir-Rumanija, il-Ġermanja. Dawk li baqgħu id-dar kellhom jiffaċċjaw il-konsegwenzi tal-gwerra. L-Ukrajna akkużat lir Russja li bombardjat sptar ta' tfal f'Mariupol. Belt portwali, belt imġarfa, Mariupol, belt li minna kulħadd trid jaħrab għajra l dawk li baqgħu jiddefenduha sal-aħħar. F'nofs Marzu fi Kiev intlaqat stabbiliment tax-xiri. L-Ukreni ma qadux bidhom fuq żaqhom, ħasdu lir-Russi b'attakk fuq il-bastiment Orsk. Ir-Russja bdiet tuża l-missili Cruise Caliber sparati minn abbord. F'inqas minn 5 ġimgħat mill-bidu tal-invażjoni, l-Ukreni lliberaw Bucha fit-tramuntana ta' Kiev. Iżda ma' wiċċhom sabu l-mewt. Ми вважаємо, що це військові злочини і це буде визнано світом як геноцид. Те, що ви сьогодні тут знаходитесь і бачите, що відбулося, ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти. Я думаю, що це більше, ніж
Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen żaret Bucha fit-8 ta' April 2022. Dakinhar stess fi Kiev, von der Leyen wedet lill-Ukrajna illi l-pass biex hija tissieħeb fl-Unjoni Ewropea kien se jitħaffef. Sa dan it-tant il-gwerra ħraxet. Fil-port ta' Sevastopol fil-Krimea, il-flotta Russa tilfet il-bastiment Moskva, simbolu tal-qawwa Russa. F'Mariupol, ajruplani Russi laqtu teatru fejn anzjani, nisa, tfal kienu qed jistkennu mill-bombardamenti. Mariupol damet xarejn taqla. Fl-ewwel ta' Mejju, ftehim wassal għal waqfin temporanju mill-ġlied u kienu evakwati l-aħħar ċivili mill-kumpless industrijali ta' Azovstal. L-assedju ta' Mariupol sewa l-ħajja ta' mijiet ta' ġellieda, mal-1700 nqabdu priġunieri, forsi xxortjati, forsi le. U l-gwerra komplet. Dik li setat kienet gwerra ta' ftit ġranet twalet. Saret gwerra ta' ġimgħat u xhur. Bħal kull gwerra oħra ta' mwiet. L-Ukreni bdew jirċievu l-armi Amerikani. Bir-rockets HIMARS laqtu ħabs f'Donetsk fejn aktarx kien hemm priġunieri tal-gwerra. Wara ġimgħat ta' negozjati fit-22 ta' Lulju, ir-Russja u l-Ukrajna ffirmaw ftehim biex imħu Ukreni jiġu esportati madwar id-dinja. Il-kriżi dinjija tal-ikel, effett dirett u primarju tal-gwerra, kellha soluzzjoni. Sinjali ieħor li kien qed isir ħafna xogħol minn wara l-kwinti, żjara tal-ispettur tal-Aġenzija Atomika fl-impjant ta' Zaporizhzja. Iżda la r-Russja u lanqas l-Ukrajna ma kienu lesti jċedu pulzir. Сука, москали, что творят, блин. Ни хрена себе. F'iżjum, l-Ukreni reġgħu bdew juru lid-dinja oqbra tal-massa li fihom allegatament soldati Russi kienu tefgħu ċivili maqtula kiesaħ u bieret. L-24 ta' Settembru tal-2022, il-Gvern Russu, Putin, ordna l-mobilizzazzjoni ġenerali. Aktar irġiel kellhom ixiddu l-uniformi u jerħu lejn il-front. Kien hemm min ipprotesta. Oħrajn obdew. Fit-23 ta' Settembru ir-Russja organizzat referenda fl-4 reġjuni okkupati: Luhansk, Donetsk, Kherson u Zaporizhzja. Ir-riżultati tar-referenda pubblikati mir-Russja juru li l-4 reġjuni Ukreni vvutaw biħġarhom biex jiġu inkorporati fil-Federazzjoni Russa. Fil-Baħar Baltiku, l-awtoritajiet Svediżi u Daniżi bdew jinvestigaw toqob kbar illi feġġew fil-pipelines tal-gass Nord Stream. Sa dan it-tant fuq l-art, l-atroċitajiet tal-gwerra komplew.
Ir-Russi jattakkaw iċ-ċentru ta' Kiev. L-Ukreni jattakkaw il-Krimea. L-innoċenti jippruvaw jaħarbu mill-mewt. F'12 ta' Novembru 2022. Kherson. Truppi Ukreni jintlaqgħu bil-ferm il-popolazzjoni. Il-militar Russu rtira mill-uniku belt reġjonali li kien irnexxielu jieħu sa dak iż-żmien. Fil-Polonja fuq il-frontiera mal-Ukrajna niżlet missila fuq razzett, qatlet ċittadini Pollakki. L-Ewropa ħadet nifs qawwi meta l-uffiċjali tan-NATO ddikjaraw li l-missila kienet Ukrena li tilfet il-kontroll. Wara t-telfa ta' Kherson jibda l-kontrattakk Russu. L-2022 għalqet bir-resistenza tal-Ukreni f'Bakhmut. Fil-bidu tas-sena l-ġdida, Russi u Ukreni iġġieldu kemm felħu fuq Soledar. Għada Ukrena saret Russa. Fix-xitwa, tankijiet mhux lakemm jistgħu jinnavigaw is-sil ċuttajn. Il-missili komdi biex jiġu sparati fuq l-għadu. Issa kien imiss lil Dnipro. Fost l-innoċenti tal-gwerra, it-tfal. Dejjem innoċenti. Dawn kienu fi skola meta fuqha waqa' helikopter bil-Ministru għall-Intern abbord. Morning, Mr. President. Welcome. Thank you very much. Feluq is-sena mill-invażjoni Russa, il-President tal-Istati Uniti Joe Biden iżur Kiev. Sa dan it-tant il-battalja għal Bakhmut baqgħet għaddejja. Bir-Russi jgħidu li rebħu, bl-Ukreni jgħidu li mhux se jċedu. F'Marzu 2023 beda jberraq bejn ir-Russja u Wagner, il-merċenarji ta' Prigozhin. Prigozhin il-menta li ma kienx qed jirċievi l-munizzjoni mwiegħed minn Putin. The International Criminal Court has issued 2 warrants of arrest in the Ukraine situation. For Vladimir Putin, President of the Russian Federation, and for Maria Lvova-Belova. F'April, seħ dak li aktarx Putin irid jevita kosta kollox. Finland is the 31st member of the North Atlantic Treaty. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Be careful. We need you. Lill-Ukrajna saret ilha l-weda solenni li xi darba tidħol fin-NATO. In NATO. All allies agree on that. Żbalji jwettaq kulħadd. Ajruplan militari Russu jispara missila lejn belt Russa. Iżda l-attak bil-missili fuq diversi bliet Ukreni li seħħ fit-28 ta' April tal-2023 ma kienx żball. Kien premeditat u ppjanat. Inqatlu 25 ruħ. Il-gwerra fl-Ukrajna hija l-gwerra tad-drones. L-ewwel waħda tax-xorta tagħha u ż-żewġ naħat jużawhom b'mod effettiv. Id-drones anke fuq il-Kremlin waslu, għalkemm l-Ukreni qatt ma ammettew li dan kien tagħhom.
20 мая 23 года. 20.05.2023. Сегодня пополудни в 12 часов полностью был взят Бахмут. Последний участок, так называемый многоэтажки самолета. Sa fl-aħħar il-munizzjon li kellu bżonn Prigozhin waslulu u Bakhmut waqgħet. Fl-20 ta' Mejju 2023 wara 6 xhur u aktar ta' reżistenza. I think no, but you have to understand that there is nothing. They destroyed everything. There are no buildings. It's a pity. It's tragedy, but for today, Bakhmut is only in our hearts. There is nothing on this place. So, just ground and a lot of dead Russians. They're gonna talk to you. It's gonna be kind of briefing. Может, свалить надо отсюда? Fir-rebbija tal-2023 l-attakki fuq l-infrastruttura reċiproka ssuktaw. Taħt attakk Kiev. Iżda wkoll Mosca. Il-belt kapitali Russa kienet ilha mit-tieni gwerra ma tiġi attakkata. L-offensiva Ukrena fil-vant tal-Ukrajna bdiet tagħmel tagħha. L-Ukreni bdew jerbħu territorju li kienu tilfu fl-ewwel xhur tal-gwerra. Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава! F'daqqa waħda xaq ta' dawl għall-Ukrajna u għal Zelensky. Prigozhin tal-Wagner dar kontra l-Ministru għad-Difiża Russu Shoigu u beda jimmarċja lejn Mosca. 30 минут утра под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Мы не дадим этому повториться. Защитим и наш народ, и нашу государственность от любых угроз. В том числе от внутреннего предательства. Il-kolb ta' stat intemm qabel kien beda. Sa filgħaxija il-President tal-Belarus Lukashenko kien irnexxielu jinnegozja ftehim li permezz tiegħu it-truppi Wagner kienu ordnati lura fil-bażi tagħhom. Putin iggarantilhom is-sigurtà tagħhom u ta' min imexxihom. Kontroversjali għall-aħħar id-deċiżjoni tal-Istati Uniti li tforni lill-Ukrajna b'munizzjon ta' tip cluster. Fis-sajf tal-2023 l-Ukreni baqgħu jagħmlu kisbiet importanti u jirkupraw art li kienu tilfu fil-bidu tal-gwerra. Good afternoon again. Welcome to all of you. Welcome to this first meeting of the NATO-Ukraine Council. Welcome to you, Vladimir. It's great to have you here. Attakk fuq pont fil-Krimea ġiel l-Russja tirtira mill-ftehim dwar l-esportazzjoni ta' qmuħ Ukreni. L-aħħar bastiment mobbi bil-qamħ wasal Istanbul fi 17 ta' Lulju, ftit sigħat biss qabel skada l-ftehim. The decision by the Russian Federation to terminate the implementation of the Black Sea Initiative. Tieni sajf tal-gwerra, ir-Russja twettaq attakk massiġġ fuq Odessa.
Mosca mill-ġdid taħt l-attakk bid-drones. F'nofs Awwissu, irġiel armati jaħtfu bastiment tal-merkanzija li kien telaq minn Odessa u kien għoddu wasal it-Turkija. Stop it, child! Stop it, child! Keep calm and listen to me! Sit down, please sit down! Please sit down. Keep calm and listen to me. What is the capital? Среди пассажиров частного самолета, который разбился в Тверской области, значится фамилия Евгения Пригожина. Об этом сообщили в Росавиации, которая начала расследование авиакатастрофы. Самолет, который направлялся из Москвы... Fis-27 ta' Awwissu l-aħbar li ħażdet lil ħafna daqskemm ħafna oħrajn kienu qed jistennewha. И 7 пассажиров. Сейчас спасатели проводят поисковые работы на месте происшествия. Расследование катастрофы уже взял на личный контроль губернатор Тверской области Игорь Руденя. Il-mewt ta' Yevgeny Prigozhin. Он был талантливый человек, талантливый бизнесмен. Работал не только у нас в стране, и с результатом работал, но и за границей. Reversal jurisdiction consistent with international law. The use of torture by Russian armed forces in areas under their control has been widespread and systematic. Aktar ma beda d-żmien il-komunità internazzjonali bdiet issib aktar evidenza ta' tortura mwettqa minn soldati Russi. The Commission has found that in the Kherson region, Russian soldiers raped and committed sexual violence against women of ages ranging from 19 to 83 years. Skont il-Ministeru għall-Intern Ukren, fil-5 ta' Ottubru waqt li kienu qed jieħdu sehem f'servizz funebri fi Ħroza, 49 ruħ fosthom tifel ta' 6 snin inqatlu f'attakk Russu. Fil-waqt li l-Ukreni poġġew fil-mira kolonni ta' tankijiet u vetturi militari Russi, il-gwerra tal-komunikazzjoni, pubblikazzjoni ta' filmati bħal dawn ħadet żvolta. L-akbar attakk bid-drones seħħ fil-25 ta' Novembru 2023 fuq Kiev. Il-ħbit mill-ajru da maddej 6 sigħat. Fuq moħħ Putin sadattant mhux biss l-operazzjoni militari speċjali fl-Ukrajna iżda wkoll l-elezzjoni preżidenzjali fl-2024. Lil dawn is-soldati qalilhom li wara li dam jaħsibha ħafna iddeċida li jerġa' jikkontesta. Fi Brussell, il-Prim Ministru Ungeriż Viktor Orban jiddikjara li kien se jibqa' jopponi aktar għajnuna finanzjarja lill-Ukrajna. Għad-deċiżjoni li jinfetħu n-negozjati għas-sħubija tal-Ukrajna fl-Unjoni Ewropea, Orban ma daħalx għas-sessjoni tal-Kunsill. U għalhekk kif jitolbu trattati kien iddikjarat li d-deċiżjoni ttieħdet b'mod unanimu. It's a historic moment and it shows the credibility of the European Union, the strength of the European Union. The decision is made. We open negotiations with Ukraine and with Moldova.
Понимаешь? Да. Охренеть. Ой, жарко сюда. Вот зря мы сюда пошли. L-għada tal-miliet l-Ukreni għamlu waħda minn tagħhom użaw missili Cruise fuq bastiment tal-gwerra Russu fil-Krimea. Bħala tpattija, ir-Russja reġgħet bagħtet id-drones fuq Kiev. Ix-xitwa li ninsabu fiha waħda diffiċli għar-Russi imma l-Ukreni aktar. Ma kinux kapaċi jżommu l-momentum li kisbu fix-xhur ta' qabel. L-għajnuna finanzjarja u militari li kisbu minant l-Istati Uniti u mill-Unjoni Ewropea bdiet tinxef. Aktar ma beda jgħaddi żmien, anqas irġiel Ukreni baqgħu jitħajru jmorru għall-gwerra. Ir-Russi min-naħa tagħhom kisbu drones mill-Iran u missili mill-Korea ta' fuq. Militarment użawhom bl-aħjar mod possibbli. Fuq soldati lejn il-front, ftit baqgħu isibu oppożizzjoni. What I think we're seeing now is the fruits of all the diplomacy we saw over the summer, where Kim Jong-un went to Russia and where Russian officials went to North Korea. And so North Korea is now a supplier, I think, of large numbers of inexpensive short-range ballistic missiles to the Russian military. Fit-12 ta' Jannar, il-Prim Ministru Ingliż Rishi Sunak żar Kiev. The United Kingdom is announcing today our single biggest package of defence aid to Ukraine since the war began, worth £2.5 billion. This will include more air defence equipment, more anti-tank weapons, more long-range missiles, thousands of rounds more ammunition and artillery shells, training for thousands more Ukrainian servicemen and women, and £200 million to build thousands more drones, the single largest package of drones given to Ukraine by any nation. Fl-Istati Uniti, Biden baqa' jiġġieled biex jakkwista l-approvazzjoni għal aktar għajnuna finanzjarja u militari x'tintbagħat lill-Ukrajna. Donald Trump, f'nofs kampanja presidenzjali, baqa' jinsisti li kieku hu kien għadu fit-tmun, kieku Putin ma kienx jattakka l-Ukrajna. It would have never happened, and it didn't happen, and it was unthinkable. I used to talk to Putin about it. It was the apple of his eyes, and I said, don't ever do it, don't ever do it. And we had great talks about it. He would have never done it. And he wouldn't have done it for two reasons. Number one, because I said, don't do it. But you know what else? I had it down at $40 a barrel. As soon as I got out, Biden did horrible moves, and it went to $100 a barrel. At $100 a barrel, he was making so much money. He had the money to prosecute the war. So that was another reason. He wouldn't have done it anyway. Għall-Ukrajna aħbar tajba ġiet minn Brussell fil-bidu ta' frar. Lill-Orban ikkonvinċewh dwar pakkett finanzjarju u aktar għajnuna lill-Ukrajna. У Putin Главное управление разведки ВСУ знали о том, что мы туда везем военнослужащих, 65 человек, а всего запланировано было, по-моему, 190. И зная об этом, нанесли удар по этому самолету. В том числе и уничтожили своих собственных граждан. Но это исторические оценки, политические. Вот смотрите, я не знаю, специально они сделали это или по ошибке, по недомыслию. Но очевидно, что это они сделали. Sentejn mill-ewwel battuti tal-gwerra,
Wara xi disfatta l-emmulaw, wara xi rebħa, ir-Russja rnexxilha issa tieħu f'idejha il-belt ta' Avdivka, dak li fadal minnha. Sentejn mill-bidu ta' sforz nazzjonali kollettiv li żamma l fuq mill-ilma għal xahar wara l-ieħor, l-Ukrajna issa qed issiba diffiċli biex iżomm il-pass. Issa reġgħet qed issaħħaħ is-sistemi ta' difiża m'għadix aktar fuq l-offensiva. Sentejn minn appoġġ kważi bla kundizzjoni lill-Ukrajna, fl-Ewropa u fl-Istati Uniti hemm id-dubji kemm il-gwerra tista' tibqa' tiġi sostnuta fit-tul. Fl-istess ħin iżda jemmnu li jekk l-Ukrajna eċċedi, minn hawn ftit ta' żmien ieħor Putin jaf jiġi għal aktar, kif għamel wara l-Krimea fl-2014. L-ewwel sentejn tal-gwerra fl-Ukrajna għaddew. Kif se jkunu x-xhur u snin li ġejjin għad irridu naraw.